Ikomplu joħorġu aktar reazzjonijiet pożittivi għal proposti li ppreżenta aktar kmieni dan ix-xahar il-Partit Nazzjonalista, proposti konkreti għas-settur tat-turiżmu. Waqt intervista fil-programm NetLife, Simon Xiberras mill-Assoċjazzjoni tad-Diving saħaq li qabel ħareġ b'dawn il-proposti, il-Partit Nazzjonalista għamel dialogu ma' din l-assoċjazzjoni sabiex flimkien raw x'tibdiliet jeħtieġu għal dan is-settur. Huwa saħaq li l-pandemija ħolqot diversi diffikultajiet għal din l-industrija, speċjalment għall-addasa. Il-pandemija ħolqot ċirkostanzi diffiċli ħafna l-industrija, ġifieri ħafna mid-dive centers li hawn 56 hawn Malta tilfu iktar minn nofs turnover tagħhom. Il-President tal-Assoċjazzjoni tad-Diving spjega kif il-fatt li l-Partit Nazzjonalista ħareġ b'working document huwa pass pożittiv immens. Le, huwa pass fid-direzzjoni tajba, dan huwa l-mod kif l-oppożizzjoni għandha taġixxi billi tmur direttament għand min qed imexxi l-industrija u l-fatt li qed naħdmu jitfid turi li hemm interess fl-industrija. Min-naħa tiegħu Franz Van Avendonk, il-President tal-Union tal-Gwidi, ta' wkoll ir-reazzjoni tiegħu għad diversi proposti li sawwar il-Partit Nazzjonalista. The proposals of the enhancement of the employability of guides by offering language courses, by offering broadening of the knowledge or specialization in certain areas. Those are very serious and good proposals, and I hope they will be picked up by the authorities and help the industry to get back on its feet. Il-pjan li ġie ppreżentat il-ġimgħa li għaddiet mill-Kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech u mill-kelliem għat-Turiżmu Robert Arrigo fih aktar minn 100 proposta l-qasam turistiku. Dawn jinkludu fost l-oħrajn tax credits tnaqqis fil-VAT, scholarship għall-istudenti tal-Ingliż, proġetti infrastrutturali u inizjattivi għall-Gżira Awċija.